Ħbib tiegħi, illum għandna każ ta' Saved by the Bell qudiemna. Ħatajdu li x'ġara fir-Russja. Mela, 2 minuti minn tmiem il-tieni sessjoni tal-kwalifiki, Hamilton għadu bla ħin, anzi kellu ħin ma neħħulu minħabba li qabeż it-track limits, taħbad il-ferri ta' Sebastian Vettel u d-domanda hija mhux x'ġara b'Vettel għax ma dak huwa kawża mitlufa. Hamilton ser nexxielu jagħmilha l-Q3. Terġa' tibda s-sessjoni, Hamilton jirnexxielu jaqbes il-karozzi kollha li kien hemm qudiemu u bleżat jagħmilha għal Q3 biex imbagħad irnexxielu eventwalment jagħmel il-riżultat tas-soltu jaħrad il-grid jaqtal kulħadd. Punt 6 ta' sekonda, bye bye and thank you, niltaqgħu 15 oħra fin-Nürburgring għaliex eventwalment il-Weech għal pole position. Il-video log ta' analiżi tal-Grand Prix ta' Russja jibda minn dan il-ħsieb. Saved by the Bell u tkompli turi l-kapaċità li għandu dan is-sewwieq Ingliż li jekk jirbaħ ħada li probabbli ħajamel hekk jilħaq lil Michael Schumacher fil-ammont ta' rebħiet 91 rebħa fl-istorja tiegħu. Kapitlu Hamilton li bih introduċejna din il-video log apparti. Verstappen ipoġġi Red Bull fit-tieni pożizzjoni, riżultat tajjeb ħafna għas-sewwieq Olandiż kif ukoll għal dan it-tim illi kellu jisfida għal kampjonat iżda li ħajkollu jerġa' jikkuntenta bit-tieni post għal dis-sena. Fit-tielet post spiċċa Valtteri Bottas u fir-raba' post riżultat pożittiv ieħor għal Racing Point ta' Sergio Perez illi minkejja li ma tawx l-updates li taw lil Stroll irnexxielu xorta jgħidilhom li hu għadu l-aqwa sewwieq mit-tnejn illi attwalment qed isqu l-karozzi roża jikkwalifika r-raba'. Ricciardo jispiċċa l-5 fuq Renault u tajb ngħidu wkoll li kien propju hu li jagħmel l-aħjar ħin jekk mister żball fit-tieni sessjoni ta' prova ta' kwalifikazzjoni. Inkomplu nikkonfermaw bħalma għedna kemm il-darba kemm huwa sewwieq kbir dan Daniel Ricciardo, iġri naraħ mal-McLaren is-sena d-dieħla. McLaren illi kwalifikajna s-6 u 8, Carlos Sainz is-6, Lando Norris 8 u passoltu naqdu dmirna u nagħmluha mal-ewwel 10, jiġifieri riżultat tajjeb ħafna. Jifirdu iż-żewġ papajas hemm ir-Renault l-oħra ta' Esteban Ocon. Jiġifieri l-gwerra t-tielet post se jkollha dawn id-dinamiċi fit-tluq tal-Grand Prix ta' Russja. Xi ħaġa li rrid ninnota u li wkoll għamilt taċċenna li fuq waħda mill-istejjer ta' Instagram li għamilna matul il-provi, George Russell jirnexxielu jagħmel fl-ewwel sessjoni ta' prova ta' kwalifikazzjoni għalmenu ħin aħjar miż-żewġ Ferraris. Vera li Leclerc ma milix mal-ewwel 10 għal ftit għax fil-fatt spiċċa l-11 u vera tista' tgħid biħmerija iżda li tara Williams qabel iż-żewġ Ferrari irrispettivament f'klima sessjoni qed nitkellmu it is not something li the tifosi are to be happy with. Jekk ikollna nsaw din l-espressjoni bl-Ingliż, minnaħa l-oħra Kimi Raikkonen għada ħajbda mill-aħħar. Meta ġejna s-CU għamel żball fl-aħħar kantuniera, anzi għamel żball fl-aħħar ħin, tilef it-tieni kantuniera u sfortunatament tal-Kimi il-prov ta' kwalifikazzjoni ntemmew hemmhekk. Għada it-tluq jista' jkun ikollx sewwieq approfittaw mit-tow, jista' jkun illi forsi Bottas jaqbes il-Verstappen, jista' jkun il-Verstappen jagħmel xi miraklu jagħmel xi tluq tajjeb, biss l-unika ċertezza li hemm hija illi għada se nerġgħu naraw rebħa oħra ta' Hamilton. Sfortunatament dik li il-Formula 1 jiena nispera li għall-inqas Carlos u Lando jerġgħu jġibu l-punti ħalli nkomplu niddefendu dak it-tielet post illi attwalment għandna bħalissa. Għalissa nifqu hawnhekk. Jew il-lejla jew għada filgħodu joħroġ il-video ta' Inter Fiorentina l-ewwel ħanilagħbu l-Inter għal dan l-istaġun għal daqstant inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube klik u għamlu like jekk dan il-video għaġobkom. Segwu ukoll il-paġna Antonello's Sports Blog li għandna fuq Instagram illa li xemmek se nibdew nagħmlu xi stejjer
naddu xi battuti on the fly ukoll u ngħidu tagħna anki hemmhekk għal daqstant klik fuq il-paġna subscribe ta' Antonello Sports Blog fuq Instagram, ovvjament il-kontenut ġurnalistiku fuq il-paġna ta' Facebook, kif ukoll meta jkollna ċans live gaming fuq il-paġna ta' Twitch. Nfakkarkom ukoll fil-żewġ kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing nhar it-tnejn jibda l-kampjonat prinċipali illi bi pjaċir ukoll ngħidilkom li se nkun jien li qed nikkummenta din it-tiġrija l-ewwel tiġrija tal-kampjonat kif ukoll il-komplement ta' tlilaq tal-kampjonat prinċipali. Nhar it-tnejn se nsuqu fl-Awstralja fejn tidħol Formula 1 virtwali, like l-istazzjon tagħhom fuq YouTube u l-medji soċjali kollha li għandhom Velocity, kif ukoll għal min irid jilgħab kwoti b'mod responsabbli is-sit ejabet.com fejn fih insibu l-aqwa kwoti fejn jidħlu futbol, Formula 1 u l-komplement tal-sports kollu prinċipali. Kif testu minn dan kollu, għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba u jew il-lejla jew għada filgħodu nitkellmu fuq Inter Fiorentina.